Il-ġurnata sabiħa tal-lum ħeġġet il-numru sabiħ ta' nies biex jinġabru fil-Forti Sant'Angelo hekk kif wara nofsinhar ġiet organizzata attività bris il-Fondazzjoni Inspire bl-isem ta' Santa's Biggest Dress Up. Din l-attività kellha tittella il-ħadd li għadda, madankollu ħabba l-maltemp li laqat il-gżira l-attività ġiet posposta għall-lum. Fost il-bosta tfal u kbar li libsu kostumi jew aċċessorji marbut ma' Santa Claus, kien hemm ukoll numru ta' volontiera tal-Inspire li libsu il-kostumi tal-elfs. Dan l-istazzjon ħal kumment ta' Kristina, waħda mill-volontiera preżenti f'din l-attività, u għaltinna eżatt il għaliex il-volontiera kienu qed ituru mal-Forti. Aħna ġejna hawnhekk illum il-bisna hekk hawn sħabi wkoll qegħdin inbieħu tickets għar-refil biex kollox li qed jinġabar kollox għall-Inspire. Fl-attività kien hemm numru ta' stalls tal-ikel fejn kien hemm ikel tradizzjonali Malti u anke dak tal-miliet, u kif ukoll attivitajiet oħra fosthom ta' kant u sfin li żgur nislu sabiħ man-nies preżenti. Tul l-attività wkoll ittieħed filmat bid-drone mal-mużika u dan il-qudiem se joħroġ video uffiċjali ta' din l-attività u kif ukoll jibqa' jfakkar din l-attività għall-Inspire fi żmien il-miliet. Fl-attività kien hemm provdut park and ride mill-Ground Fortini u anke mill-ispaċċji tas-suq tal-Birgu u kif ukoll wieħed seta' juża s-servizz ta' feri mill-Belt Valletta sal-Kottonera.